L-Awtorità Maltija Turiżmu sabiex il-bajja tal-Għadira terġa' tingħata lura lill-familji Maltin u lit-turisti li jżuruha permezz ta' proġett tal-imaniġġjar tal-bajjiet li ġie finalizzat f'dawn l-aħħar jiem ġie apprezzat ferm mill-familji Maltin. Komda, għax aħna ma nistgħux inħallsu kull fejn immorru. Ma jistax ikun speċjalment qed tkunu familja kbira bit-tfal. Komda, għanti nirringrazzjawkom ta' dan. U nirringrazzjaw il-gvern illi tana din l-opportunità li konna fejn naqodu aħna wkoll. Nġibu l-affarijiet tagħna u nkunu komdi. Tal-editur ta' Times of Malta għal xi raġuni oġbu jkissej din il-ħidma għaliex huwa pretenda li dak li m'għamilx gvern nazzjonalista f'25 sena kellu jsir f'5 xhur. Iċ-Chairman tal-MTA Gavin Gulija jirreaġixxi hekk. L-Awtorità Maltija dwar it-turiżmu mhux se tiġi mitla minn dan it-tip ta' editorjal li mhux talli jmur lil mill-kritika kostruttiva, talli aktar għandu l-iskop li jipprova jfixkel lil min bħall-MTA jipprova jġib l-ordni fil-bajjiet. Anzi ngħid li dan l-editorjal iservi l-aġenda ta' dawk li forsi mhux fl-interess tagħhom li l-bajjiet jiġu mogħtija lura l-familji wara snin sħaħ ta' tkaxkir tas-saqajn. Anzi ngħid li f'5 xhur għamilna ħafna aktar minn kemm għamlu ta' qabilna 25 sena. Ton tal-editorjal tat-Times ma jagħtix kreditu lill-impjegati tal-MTA u anki ta' dipartimenti oħrajn tal-gvern u l-għenin fosthom tad-dipartiment tal-artijiet li qegħdin jagħmlu l-almud kollu tagħhom biex jagħtu lura l-bajjiet lill-poplu. L-editur irredikola l-proposta li għamel iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija dwar it-turiżmu li jkun hemm struttura waħda li tuħsib il-funzjonijiet kollha tal-gvern u mhux sparparjati bejn numru kbir ta' awtoritajiet kif kienet sa ftit xhur ilu. Min-naħa l-oħra din l-istess proposta ġiet imfaħra mill-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti fi stqarrija li ħarġet aktar kmieni matul il-ġurnata tas-Sibt fejn assigurat li hija ser tkun qed tappoġġja l-ħidma taċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Iċ-Chairman Gavin Gulija flimkien mal-MHRA assiguraw li permezz ta' din l-istruttura proposta il-koordinazzjoni bejn l-awtoritajiet ikkonċernati mill-bajjiet Maltin mhux talli mhijiex ser twassal għal kreazzjoni ta' aktar burokrazija iżda talli ser tkun qed tindirizza u telimina din il-problema.